187 student ta' 6 sena mill-Kulleġġ Santa Margherita għamlu tajr fl-iskola bħala parti mill-festival Flying the Kite of Unity. L-attività saret b'kollaborazzjoni bejn il-Fondazzjoni ta' Malta għal ġid tas-Soċjetà u l-Ċentru Kulturali ta' Ċina f'Malta. L-istudenti għamlu tajr fl-iskaj rispettivi tagħhom u mbagħad iddekorawhom fl-Esplora fil-Kalkara fejn ġiet organizzata attività li laqgħethom mal-kultura Ċiniża. It-tajra twildet eluf ta' snin ilu fiċ-Ċina u kienet tintuża bħala mezz ta' komunikazzjoni. Illum li dan m'għadux il-każ, it-tajra tissimbolizza l-paċi u taħlit kulturali bejn nazzjonijiet differenti. Fost l-oħrajn kien hemm l-iljun aħmar, sinonimu ferm mal-kultura Ċiniża li jagħmel żifna tipika. Il-President Emeritus Mary Louise Colero Preca sqarret li l-attivitajiet ta' dan it-tip irawmu fl-iżgħar ġenerazzjonijiet sens ta' diplomazija u kuntatt ma' kulturi differenti fil-waqt li tinbena relazzjoni ta' ħbiberija u rispett. It-tfal isiru jafu aktar dwar kultura Ċiniża u tradizzjoni Ċiniża. B'dan il-mod nemnu li allura jkun hemm iktar għarfien jiġi żviluppat anke rispett u ħbiberija bejn it-tfal taż-żewġ ġnus. Id-direttur taċ-Ċentru Kulturali Ċiniż Malta Yang Xianglong faħħar din l-inizjattiva li ssir għal dawn l-aħħar 5 snin bħala ċans biex studenti Maltin jitħaltu u jiftħu l-orizzonti ġodda. You know, the cat was invented in China and it means peace, freedom and also friendship. So I think it's a good initiative. That is why we held this event together with the foundation, Maltese Foundation for Social Well-being of Society.